B'allokazzjoni ta' 5 miljun euro mill-Awtorità tal-Ippjanar ġiet imnedija ir-raba' edizzjoni tal-iskema Ir-Restawra Darek. Permezz ta' din l-iskema sidien ta' proprjetajiet antiki għal darb'oħra se nataw iċ-ċans li jirrestawraw il-faċċata tal-proprjetà tagħhom. Din l-iskema tħabbret mill-Ministru responsabbli mill-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi. Permezz ta' din l-iskema, residenti li għandhom il-proprjetà tagħhom li taqa' f'żona ta' konservazzjoni urbana UCA jew hija skedata bħala fl-ewwel jew fit-tieni grad jistgħu jirrestawraw il-faċċata tal-proprjetà tagħhom u jirċievu rifużjoni sħiħa. Dan għal xogħlijiet li jsiru sa massimu ta' 11,000 euro f'żoni UCA u sa massimu ta' 16,000 euro għal residenzi skedati fl-ewwel jew fit-tieni grad. Din ir-rifużjoni se tinkludi wkoll sa 800 euro għal ħlasijiet għal servizzi professjonali fosthom spejjeż ta' periti u 200 euro għal ħlas ta' permessi tal-kunsilli lokali. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Oliver Magro qal li din l-iskema turi il-mod għaqli kif ikunu protetti l-qalba tal-ibliet u l-ħula ta' pajjiżna. M'għandix dubju li dan ħatkun skema ta' suċċess oħra kif dejjem kienet, kif diġà spjegajt, mill-2017 l-Awtorità allokat total ta' 27 miljun euro li benefikaw minnhom il-fuq minn 3,000 residenza. Min-naħa tiegħu il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi qal li din l-iskema se tgħin lin-nies sabiex ikunu jistgħu jirrinnovaw u jsebħu id-dar tagħhom. L-Awtorità tal-Ippjanar se tkun qiegħda tagħmel investiment importanti ta' madwar 5 miljun euro biex ikun hemm ħarsien ta' wirt arkitettoniku ta' pajjiżna. Investiment li bih se jkun qed jibbenefikaw familji u sidien li għandhom djar jew fl-Urban Conservation Area jew inkella djar li għandhom skedar tal-ewwel jew it-tieni grad biex bekk anka b'impenn finanzjarju inħarsu dak li għamilna Maltin. Preżenti għat-tnedija kien hemm ukoll iċ-Chairperson tal-Kumitat tal-Fond tal-Ippjanar tal-Iżvilupp il-Perit Rej Farrugia. Is-sottomissjonijiet għal din l-iskema Ir-Restawra Darek se jibdew mit-30 ta' Mejju u jagħlqu fit-30 ta' Ġunju għal residenzi f'żoni UCA filwaqt li għal proprjetajiet skedati is-sottomissjonijiet se jintlaqgħu bejn is-6 ta' Ġunju u s-6 ta' Lulju.